Il-qofol tal-ħidma Ewropea se tkun qed titmexxa minn Malta fi żmien 7 xhur hekk kif Malta tikseb il-Presidenza Ewropea li bħalissa tinsab taħt l-Olanda. Il-ġimgħa filgħodu l-Ministru għad-Dialogu Soċjali Helena Dalli laqqat il-Musec f'laqgħa li matula tkellem is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Presidenza Ewropea Ian Borch. Għalli laqgħa bħal din isservi biex ikun hemm aktar għarfien bejn dawk responsabbli mit-tmexxija tal-Presidenza, il-mexxija politiċi u dawk kollha involuti fis-soċjetà ċivili. Borch sostna li biex tissaħħaħ il-preżenza Maltija fi Brussell kienu impjegati aktar minn 100 rappreżentant ġdid biex ikunu jistgħu laħqu ma' domanda ta' xogħol bi preparazzjoni għall-Presidenza Maltija f'inqas minn 7 xhur oħra. F'pajjiżna l-ħidma se tkun waħda ikbar b'aktar minn 20,000 uffiċjal se jkunu Malta fis-sena 2017 biex imexxu l-Aġenda Ewropea minn Malta. Malta f'isem l-Slovakkja se tkun qed tmexxi wkoll il-qasam marittimu għaldaqstant evidenti hija l-ħidma mifruxa li se jkollu pajjiżna fi żmien li ġej. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borch għalli huwa essenzjali li pajjiżna jifhem l-esiġenzi li l-Kunsill se jkun qed jistenna mill-Presidenza Maltija u fost oħrajn din il-Presidenza se tkun qed tiffoka fuq il-ħidma ekonomika Ewropea u l-ħolqien timpjiegi. Settur fejn qed jara l-Ewropa titlef il-kompetittività tagħha ma' swieq oħra internazzjonali. Dan se jkun żmien fejn Malta tikkontribwixxi lura lill-Unjoni Ewropea temm jgħid is-Segretarju Parlamentari Ian Borch.